Hello, tfal. Kultant, meta nargumentaw ma' xi ħadd, jew naraw l-adulti jiġġieldu, inħossuna nkwetati. Iktar u iktar nagħmlu dwejja meta fl-aħbarijiet nisimgħu dwar pajjiżi fejn hemm il-gwerra u l-vjolenza u nirrealizzaw li hemm ħafna nies fid-dinja li qegħdin ibatu. Fl-1940, meta faqqat it-tieni gwerra dinjija, kien hemm tfajla Rudija li kienet tgħix il-Ġermanja. Kien jisimha Anne Frank u kellha biss 13-il sena. Anne Frank, bħalna, ukoll ħassitha xxukkjata u mdejqa ħafna minħabba li miljuni tal-ut uħud minnhom familjari, ħbieb u ġirien tagħha kienu qed jiġu maqfulin f'ħabsijiet kolloħ u maqtula. Anne Frank ukoll spiċċat vittma ta' dan it-tieb bla qalb u hi waħda mis-6 miljun ludi u ludija li jinqatlu fil-massakru madankollu illum Anne hija simbolu ta' għada għan-nies tan-nazzjonijiet kollha irrispettivament mir-razza, is-sess u r-reliġjon. Il-messaġġi tagħha għat-tama u l-ġiri tal-liberta huma mfakkra għal dejjem fid-djali u famuż tagħha li fih tħeġġiġna niġġieldu kontra d-batija u l-inġustizzji tal-gwerra fid-dinja llum. Din ir-rokna ta' talb jisimha ġrieda għall-ħelsien. Għandek bżonn xemgħa li taħdem bil-batterija. Żewġ karti vojta jew it-template tal-istilla ta' David, kuluri u lapes jew bajru. Pinġi ż-żewġ triangoli kulur isfar jew waqt tagħhom it-template u poġġihom fuq xulxin biex jiffurmaw istilla ta' David. Madwar l-angoli ta' dawn iż-żewġ triangoli ikteb l-ismijiet ta' persuni jew pajjiżi li qed ibatu minħabba l-gwerra. Poġġi x-xemgħa f'nofs l-istilla u itlob għan-nies kollha fid-dinja li qed ibatu minnu qas il-libertà u t-tbatija tal-gwerer. Tista' wkoll titlob għan-nies li taf minn pajjiżek li qegħdin ibatu. Saħħa tfal, il-paċi magħkom!